Iċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza l-Esplora ħabbar il-programm Journey to Space li se jkun miftuħ sa 16 ta' April. Il-programm qed joffri lill-viżitaturi esperjenza ekstraterrestri wara li ċ-ċentru ġie mżejjen b'oġġetti spazjali bħal astronawti, rovers lunari, satelliti u ħafna aktar. Apparti mit-tiżjin, il-viżitaturi se jkollhom ċans li jinteraġixxu mal-eżibizzjonijiet kif ukoll l-opportunità li jiltaqgħu ma' numru ta' riċerkaturi lokali sabiex jaqtaw il-kurzità xjentifika tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli għar-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zzopardi-Tanti qal li l-għanewlieni tal-avveniment u li l-istudenti u adulti ikunu jistgħu jiksbu għarfien fuq ix-xjenza spazjali. Huwa kompla jgħid li l-opportunitajiet edukattivi għandhom ikunu pedament għall-istudenti minn età żgħira sabiex ninkoraġġuhom u ngħinuhom javvanzaw f'karriera xjentifika. Għalhekk il-Gvern huwa impenjat li jkompli jinvesti f'dan il-qasam. Huwa fakkar fil-fażi ta' tfassil tal-liġi ġdida dwar l-attivitajiet spazjali li se titressaq fil-Parlament fix-xhur li ġejjin. L-opportunitajiet taż-żgħażagħ tagħna huma kbar ħafna u għaldaqstant minn ta' żgħira il-Gvern huwa impenjat li jinvesti fis-setturi tax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Iċ-Ċermen tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija Tonio Portugues qal li l-intenzjoni tal-Kunsill b'inizjattivi bħal dawn hija li jinħolqu memorji pożittivi dejjem għall-familji filwaqt li jiġu esposti għad-dinja tax-xjenza spazjali. Barra minn hekk jitħeġġeġ l-interess tagħhom fl-oqsma tax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika magħrufin flimkien bit-terminu STEM. Il-kap tal-Esplora Olaf McKay stqar li qed isiru l-isforzi kollha biex ix-xjenza tkun divertenti u bekk jikber l-arfin u jintlaħaq l-naħari li tinħoloq kultura ta' kurzità xjentifika u ta' kreattività. Attivitajiet bħal pereżempju l-familji jkunu jistgħu ħadmu coding sempliċi biex iħadmu robot u jkun hawn shows interattivi relatati ma' dan il-qasam. Il-viżjoni tal-Esplora hija waħda ċara fejn ħanresqu x-xjenza u t-teknoloġija aktar viċin il-komunità.